Stħarriġ ippubblikat mill-Kummissjoni Ewropea juri kif 76% tal-Maltin jemmnu li s-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżna hija tajba. Dan b'kuntrast mal-bqija tal-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea fejn 34% biss jemmnu li s-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżhom hija tajba. Mill-istatistika ħareġ li filwaqt li 32% tal-Ewropej jħossuhom f'riskju li jispiċċaw foqra, 10% biss tal-Maltin iħossuhom hekk. Il-Maltin iqisu lilhom infushom aħjar mill-kumplament tal-Ewropej f'diversi ċirkustanzi, pereżempju, is-sitwazzjoni ekonomika fil-ħajja domestika, is-sitwazzjoni tal-individwu fuq il-post tax-xogħol, il-kwalità tal-ħajja fil-pajjiż rispettiv u l-kwalità tal-ħajja madwar l-Ewropa. Bl-istess mod meta l-Maltin kienu mistoqsija dwar x'qed jistennew mit-12 xahar li jmiss, il-Maltin kienu ħafna aktar ottimisti miċ-ċittadini tal-kumplament tal-Unjoni Ewropea. Dan f'kull aspett, jiġifieri s-sitwazzjoni ekonomika fil-pajjiż rispettiv, is-sitwazzjoni ekonomika fl-Unjoni Ewropea, is-sitwazzjoni tal-impjiegi fil-pajjiż rispettiv u s-sitwazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Mistoqsija li ma jaħsbu li huma l-aktar suġġetti importanti għal pajjiż, 64% tal-Maltin wieġbu l-immigrazzjoni, filwaqt li 15% biss tal-kumplament tal-Ewropej ħassew li dan huwa suġġett importanti. 20% tal-Maltin saħansitra jħossu li l-immigrazzjoni huwa l-aktar fattur li jinkwetahom personalment, filwaqt li 4% biss tal-Ewropej iħossu l-istess. Wara l-immigrazzjoni l-Maltin semmew il-qatt, is-sitwazzjoni ekonomika u rata ta' kriminalità bħala l-akbar problemi tal-pajjiż. Personalment l-iktar problema li tinkwieta lill-Maltin hija l-inflazzjoni u l-prezzijiet li dejjem jolew. Intant il-Maltin għandhom ħafna iktar fiduċja fil-Gvern Nazzjonali minn ċittadini Ewropej. 52% tal-Maltin jgħidu li għandhom fiduċja fil-Gvern Nazzjonali, dan meta l-medja fl-Unjoni Ewropea jita' 27%. Interessanti li fattur wieħed li fih il-Maltin ħassewhom inferjuri mill-kumplament tal-Ewropej huwa l-ħin disponibbli għalihom biex iwettqu dak li jixtiequ. Infatti 66% tal-Maltin jemmnu li għandhom ħin biżżejjed tal-affarijiet tagħhom, filwaqt li rata madwar l-Ewropa hija ta' 74%.